L-imwiet ta' Marija Lourdes Bonnici u Angel Bonnici kienu ikkawżati minn tiri fl-irjus. Dan ħareġ waqt li quddiem il-Maġistrat ġew mifsud it-tnejn komplit il-kumpilazzjoni ta' Joseph Bonnici ta' 38 sena minn ħalaxa, akkużat bil-qtil ta' ommu u uħtu. Il-patoloġista Marie Therese Camilleri Podesta li flimkien mat-tabib Alice Alfras għamlet l-awtopsja fuq il-katavri fit-30 ta' Marzu, qalet li l-kawża tal-mewt tal-vittma Marija Lourdes Bonnici kienet li sofrit tir wieħed f'rasha, filwaqt li Angel kellha żewġ tiri f'rasha. Il-katavri tal-vittmi kienu nstabu falqa fil-limiti ta' ħalaxa. Fix-xhieda tiegħu il-kuntistabli Sean Mikallef li jaħdem fil-laboratorju tal-forensika għalli fis-20 ta' filgħodu ta' 30 ta' Marzu mar flimkien ma' uffiċjali oħra fl-għalqa fejn kien hemm il-katavri u waħaq ir-ritratti waqt li kien għaddej l-iskavar biex jinħarġu dawn il-katavri filwaqt li kien preżenti wkoll għall-awtopsja. Intant l-avukat Janika Buġejja għan-nom ta' tfajla ta' Bonnici talbet il-qorti biex il-klijenta tagħha tkun tista' tidħol fil-post peress li din għandha xi affarijiet fosthom ħwejjeġ li huma tagħha. Il-qorti qalet li qed tistenna mill-Avukat Ġenerali biex jekk ma joġġezzjonax ikun jista' jawtorizza lit-tfajla ta' Bonnici biex tkun tista' tidħol fil-post. L-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri qed jidhru għal Joseph Bonnici filwaqt li l-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispettur Keith Arnaud, John Spiteri u Roderick Attard. Il-kumpilazzjoni issa se tkompli fid-29 ta' Lulju li ġej.